Sal-lum stess tadhom jitlu ħafna inqas nisa mill-irġiel fis-settur tat-teknoloġija. Fil-fatt, 9% biss ta' dawk li jgradwaw PhD fit-teknoloġija huma nisa, li jfisser 9 minn kull 100. Dan intqal waqt konferenza dwar in-nisa fl-era diġitali fejn preżenti kien hemm diversi esperti fis-settur tax-xogħol u l-edukazzjoni flimkien ma' politiċi u influencers. Vanessa Camilleri li kienet parti mill-ewwel panel saħqet dwar l-importanza li biex dan l-isbilanċ jiġi indirizzat hemm bżonn ta' regoli ġodda u edukazzjoni anka fl-iskejjel primarja. Dan sabiex it-tfal ikunu jafu li kemm il-bniet kif ukoll is-subien huma kapaċi jirnexxu f'impjiegi li huma relatati mat-teknoloġija. Camilleri li hija wkoll lettur l-Università ta' Malta spjegat li l-impjiegi fl-ICT għandhom ikunu attrajenti għan-nisa hekk kif ħafna xogħol jista' jsir mid-dar u għalhekk meta mara tinqabad ilha tista' wkoll tkompli xi xogħol mid-dar. Barra minn hekk Vanessa Camilleri flimkien ma' Marta Zvella u Abigail Aquilina li kienu fl-ewwel panel waqt din il-konferenza fakru fl-importanza li meta mara tirċievi xi forma ta' fastidju online tirrapporta mill-ewwel. Tkellmu wkoll fuq l-ħtieġa li min isofri fastidju jitkellem minnu fih u mhux jittama li l-harassment se jieqaf waħdu. Kif ħafna drabi din il-forma ta' intimidazzjoni teskala u mhux tonqos. Barra minn hekk intqal ukoll li l-Unjoni Ewropea għandha tinvesti biex l-użu tal-AI b'xi mod jintaraf aktar.